Il-kumment tal-eks ambaxxatur Malti għal-Finlandja Michael Zammit Bona fil-konfront tal-Kanċellier tal-Ġermanja Angela Merkel ġibet l-ismerija ta' ħafna anke fuq il-medja internazzjonali. Fuq sit elettroniku tal-BBC kienu notatu kol kif Zammit Bona kien għażla politika u mhux għax għandu karriera diplomatika. Fil-fattu kien intażel fl-2014 mill-gvern ta' Joseph Muscat. Kemm ilu f'din il-kariga u kien involut f'diversi kontroversi fosthom anke meta tella kummenti politiċi fuq Facebook minkejja li l-kariga tiegħu titlob li jkun politikament neutrali. Anke l-istazzjon Ġermaniż Deutsche Welle irrapporta l-kumment ta' Zammit Bona la qabel il-Merkel ma' Adolf Hitler meta qal il-Kanċellier Ġermaniż wetqet il-ħolma tal-mexxej Nazzista. Ironikament, il-messaġġ ta' Michael Zammit Bona wasal fl-istess jum li d-dinja ċelebrat ir-rebħa fuq in-Nazziżmu bit-tmiem tat-tieni gwerra dinjija. Id-Deutsche Welle kwotat ukoll lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li qal li l-kumment ta' Zammit Bona mhux denju għall-ambaxxatur. Dan aktar u aktar meta l-Kanċellier Ġermaniż għenet lil pajjiżna f'diversi kwistjonijiet fil-waqt li ddeskrivija bħala sors ta' stabilta għall-Ewropa. Il-kumment ta' Zammit Bona kien irrapportat ukoll minn diversi ġurnali oħrajn madwar l-Ewropa, fosthom fil-Finlandja, Franza, l-Iżlanda, l-Olanda, l-Awstrija, l-Iżvizzera u l-Iżvezja, minn France 24 għal RTL, kif ukoll dawk internazzjonali bħal EU Observer, Politico, Al Jazeera u Reuters. Pajjiżi oħrajn li tkażaw bi kliem l-eks ambaxxatur Malti jinkludu l-Panama, il-Malazja u l-Azerbajġan, it-Taiwan, l-Indonezja, l-Indja u l-Arabja Sawdija. Iżda minkejja l-ħsara li kumment bħal dan jagħmel fir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Ġermanja, l-eks ambaxxatur ma jidirx li tkeċċa mill-kariga tiegħu jew intalab jirriżenja, iżda kien hu stess li riżenja minn rajħ. Dan il-fatt kien ikkonfermat ukoll minn stqarrija maħruġa mill-Gvern tard il-ħadd fil-għaxija fejn ingħad li l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo aċċetta riżenja ta' Zammit Bona.